ħadd mul fuq mill-liġi, il-Pulizija huma għaddejja tar-Repubblika u tal-ebda partit jew qawwa oħra huma l-garanzija għalina ċittadini fejn tidħol iż-żamma tal-ordni. Hekk iddikjara l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa fl-okkażjoni tal-206 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija. Il-kap tal-Knisja f'Malta fakkar fil-motto tal-Korp Domine Dirigenos jew Alla imexxina fejn appella li l-Pulizija kollha għandhom jaraw li anke għalihom Alla għandu jkun l-għaqda u s-safa fil-ħidma tagħhom. Kompla li x-xogħol tal-korp u li jipprevjeni d-delitti u jinvestiga mingħajr ma jħares lejn wiċċ ħadd, għax ir-rwol tal-Pulizija mhux li jorbot idejh u jistenna l-bajtra ta' fħalqu. Intom ħadtu ġurament ta' lealtà lejn ir-Repubblika, lejn l-ebda partit politiku, lejn ir-Repubblika. U intom għaddejja tar-Repubblika u tal-ebda poter ieħor. Arroganti kemmu arroganti, violenti kemmu violenti. Intom il-garanzija tagħna iċ-ċittadini li ħadd mu il fuq mill-liġi. Fl-ewwel attività pubblika l-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija Angelo Gafà Monsignor Scicluna appella biex il-Pulizija ikunu preparati għall-isfidi li jsibu ma' wiċċhom minn ġewwa daqskemm minn barra. Ħeġġeġ biex issir analiżi kontinwa dwar jekk il-prinċipji tal-kodiċi tal-etika ikunux qed jitħaddmu tajjeb u b'impenn lejn il-pajjiż u l-Kostituzzjoni tiegħu. Sa dan it-tant qabel il-Qudiesa konċelebrata fil-pjazza ta' quddiem il-Konkatedral saret il-parata mill-membri tal-Korp fejn ingħata s-salut mal-wasla tal-Kummissarju u tal-President ta' Malta George Vella. Min-naħa tiegħu il-Kap tal-Istat spezzjona l-Gwardja tal-Unur wara d-daqq tal-Innu Malti.